Kulħadd għandu jkollu l-istess opportunità fil-ħajja biex jilħaq l-aspirazzjonijiet tiegħu. Dan kien il-messaġġ tal-Prim Ministru u mexxej Laburista Robert Abela f'intervista fuq One Radio il-ħadd filgħodu li fiha semma l-iskema l-ġdida New Hope. Skema li permezz tagħha persuni b'kundizzjonijiet mediċi jistgħu jikkwalifikaw għal polza ta' assigurazzjoni fuq saħħithom li twassal biex jisselfu mill-banek u jkunu jistgħu jixxu proprjetà. Hawnhekk qasam esperjenza li ltaqa' magħha li anke imbuttatu biex jaħdem fuq din l-iskema. Kienet ukoll esperjenza ta' persuna illi kont iltqajt magħha fl-uffiċċju tiegħi il-lejliet jew l-ġurnata ta' qabel jew jumej qabel li kienet se titlaq lejn l-Ingilterra għall-intervent ma' ġuri. U niftakar kien għalli jien naf li se nfiq. Għalli ma meta se niġi lura, naf li ma nistax nibni l-familja tiegħi u naf li ma jistax ikolli d-dar tiegħi. U niftakar il-ħatta wara kont kellimt il-belt, kellna l-attività politika u wiegħed li b'mod jew ieħor se naslu għal soluzzjoni biex ir-realtà ta' din il-persuna nagħmlu skema biex nindirizzaw dik id-dbatija, dik id-diffikultà realtà partikolari. Il-Prim Ministru fakkar kif kien gvern Laburista li ta' serħan il-moħħ lil bosta familji brabta mal-kera ta' qabel l-1995 u assigura li ħadd minn dawk mill-quta mhux se joħroġ ċenteżmu aktar minn butu. Is-serħan il-moħħ li stajt nagħtih buċċi minn quddiem kien li titla' kemm titla' il-kera mhux se joħroġ 1 cent iżjed minn dak li qed iħallas illum minn butu. U li d-differenza kollha tkun kemm tkun sa 10,000 euro nitkellmu fis-sena se jagħmel tajjeb għalija l-gvern. U bl-istess mod jekk xi darba niltaqa' mas-sitta dik id-dar, b'wiċċi minn quddiem se ngħidlu li dik id-differenza fil-kera li ħaqqu għax il-proprjetà fl-aħħar mill-aħħarija tiegħu se jkun qed jagħtilu il-gvern dik riforma kbira li għamilna fil-pre-95. Fuq l-istess tema, il-Prim Ministru rimarka kif fi żmien qasir eluf ta' familji Maltin u Għawċin saru sidin ta' djarhom. Dan anke grazzi għal bosta skemi li daħħal Gvern Laburista tul is-snin. Fl-2012 kellna 118,000 familja li kienet sitta dara. Illum għandna 151,000 familja li hija sitta dara, 33,000 familja iżjed f'medda tant qasira ta' żmien li saret sitta dara, jiġifieri meta tara b'mod konkret dal-miżuri kif jissarfu, x'riżultat jagħtu, hemmhekk fejn verament tkun kburi bil-ħidma illi qed jirnexxilna wettqu flimkien. Il-mexxej Laburista spjega kif il-mitt idea tal-Partit Laburista se jwaslu għal konferenza li matula jimtu aktar proposti u idejat lejn aktar tiġdid. Dan għaliex il-Partit Laburista huwa l-iktar forza politika b'saħħitha frott kemm huwa ħaj u mhux superf għax jisma'. Il-mexxej tal-partit qal li l-Partit Laburista għandu l-motivazzjoni li jkompli jibdel u jġeddet lil Malta. Bejn 17 u l-20 ta' Settembru ġifieri ta' dan ix-xahar se nkunu qegħdin inlaqgħu konferenza fejn nistiednu lid-delegati tal-partit, nistiednu lill-membri tal-partit, nistiednu żdaw koll il kull min jemmen li għandu kontribut jagħti lil pajjiżna sabiex iressaq l-idejat tiegħu il-qudiem niddiskutuhom flimkien u flimkien mbagħad infasslu dak li aħna nemmnu fih għall-futur ta' pajjiżna fl-immedjat anke fl-implementazzjoni fit-tfassil finali tal-budget bħalissa għandna focus li huwa partikolari fuq il-budget 2022.